Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija qudiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu qudiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Kif ninsabu fl-ottava tal-miliet, nirringrazzjaw lil Mulej u nitolbuh il-grazzja biex narfu li huwa magħna mod speċjali f'din il-quddiesa. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex it-twelid ġdid ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub li ilu jżomna mjasra taħt il-madmad tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel littra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intom għaraftu l-dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qellibtu l-ħażin. Ktibt lilkom tfal
għax intom għaraftu lill-missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom għaraftu lil dak li ju sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tagħmmar fikom u intom qelibtu il-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier ma tagħmmarx fih. Kull ma fiha d-dinja jiġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Għatu lill-mulej familji tal-popli. Għatu lill-mulej sebħ u qawwa. Għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u idħlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiem il-mulej b'tiżjien qaddis. Tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej jissaltan. U iżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Jum qaddis feċċa għalina, ejjew ġnus qimu lill-mulej. Illum dawl kbir niżel fuq l-art. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kien hemm waħda profetissa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Ażer. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa, u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Fil-ħajja tal-lum faċli illi niġu influenzati minn dak illi qed iseħħ madwarna, minn dak illi nissimgħu fuq il-medja, fuq il-mezzi soċjali, minn dak illi nissimgħu permezz tal-oħrajn u bekk faċli illi dawn l-allitazzjonijiet ikunu ta' ostaklu biex ma nikkonċentrawx fuq dak li hu ewlieni bħalissa u ċentrali f'din l-ottava tal-miliet. Illum il-Vanġelu jippreżentanna karattru, figura
importanti li għandha tkun għalina ta' eżempju fil-mixja tagħna ta' ħajja ta' fidi, fil-mixja tagħna wara Ġesu. Hekk propju niltaqgħu ma' Anna. Hekk din il-mara illi kienet imdaħla fi żmien illi kienet ukoll mara li tixtieq tiltaqa' mal-mulej, imma qatt ma qatet qalba. Dejjem kienet mimlija bi gratitudni wkoll lejn dak li l-mulej qed jagħmel fil-ħajja tagħha. U minkejja li kienet imdaħla fi żmien, hija baqgħet tistenna u tosserva kif il-mulej qiegħed jaħdem fil-ħajja tagħha. Sakemm kif rajna tajjeb fil-Vanġelu llum hekk propju tiltaqa' ma' Ġesu innifsu, il-poplu li kienet jistenna il-fidwa ta' Ġerusalem. U għalhekk tajjeb li aħna lkoll fil-ħajja tagħna, dan l-eżempju li għandna llum ta' Anna, aħna wkoll inkomplu nikbru fil-fedeltà tagħna lejn Alla, li Alla qatt ma jabbandunana, Alla huwa dejjem hemmhekk magħna. U għalhekk tajjeb illi meta jiġu momenti fraġli, momenti fejn tant inkunu għaddejjin minn ħafna pressjonijiet li jseħħu quddiem għajnejna, nibqgħu attenti nosservaw dak li l-mulej jibatilna fil-ħajja tagħna, għax ikun mod sabiħ ta' kif il-mulej ikun qed ikellimna. U għalhekk l-ewwel nett tajjeb illi aħna bħal Anna meta naraw u nosservaw kif il-mulej qiegħed jaħdem fil-ħajja tagħna, aħna nirringrazzjawh għax huwa hemm magħna u qatt ma jħallina weħidna. U għalhekk it-tifħir lejn Alla ikun dejjem hemmhekk, anke jekk ngħaddu minn mumenti ta' tbatija, minn mumenti fejn ma nifhmux dak li qed iseħħ madwarna, imma nafu li hemmhekk jinsab il-mulej. U għalhekk il-ħajja ta' talb u din il-gratitudni lejn Alla trid tidher ukoll anki fl-azzjonijiet tagħna. Propju kif rajna fl-ewwel qari, San Ġwann Apostlu jikteb lill-komunità biex f'kull ġenerazzjoni taraf illi tkun qed tgħix fid-dinja imma mhijiex tad-dinja. U għalhekk aħna wkoll m'għandniex inħobbu dak li hu materjali, għax fl-aħħar mill-aħħar nafu li se jħallina vojta, se jħallina li hemm xi ħaġa nieqsa fil-ħajja tagħna. Għalhekk tajjeb li f'dak li huwa ordinarju fid-dinja ngħixuh, fl-istess ħin nissimgħu il-vuċi ta' Alla tkellimna fil-ħajja tagħna. Jiġifieri fil-konkret, fil-ħajja li qed ngħix bħalissa, f'dak li jiena imsejjaħ fejn inkun, fil-postijiet li għandi nkun, il-mulej kif qed jaħdem fil-ħajja tiegħi, il-mulej x'messaġġ qed jibatli, jew aħjar x'għandi ngħid, x'għandi nwieġeb lil dawk kollha li niltaqa' magħhom, kif għandi ngħid iva lill-mulej fil-ħajja tiegħi tal-lum, ħalli bekk ma narawx il-ħajja li tkun monotona, li għaddejja minn xogħol għal ieħor, minn rutina għal oħra u tħallina bla nifs, imma llum nosservaw kif dan l-eżempju sabiħ illi għandna ta' Anna tkun ta' eżempju għalina fil-ħajja tagħna biex nibqgħu iffukati, naraw, nosservaw u nieħdu azzjoni ħalli dejjem ngħidu iva għar-rieda ta' Alla. Il-verb sar bniedem u oġbu jammar fostna. Lil dawk li jilqawh jagħtihom il-qawwa li jsiru ulied Alla. Nitolbuh biex inħarsu bil-fedeltà din id-dinjità li ksibna fit-twelid ta' ibnu aħna u ngħidu ismana nitolbuk mulej. Biex kull nisrani iwettaq ir-rieda tiegħek mingħajr ma jidħol f'kompromessi
mad-dinja tal-lum nitolbu Ismana nitolbuk mulej. biex il-ħaddiema u min imexxihom jaħdmu bl-onestà u l-ġustizzja u jħallu post għal Kristu fl-ambjent tax-xogħol bil-kliem u bl-imġieba tagħhom nitolbu Ismana nitolbuk mulej. biex l-anzjani isibu għajnuna u rispett mill-familjari u l-ħbieb tagħhom u jħossu li huma meħtieġa fis-soċjetà filwaqt li jilqgħu l-idejat ta' min u iżgħar minnhom nitolbu Ismana nitolbuk mulej. biex fil-ħajja ta' kuljum aħna nikbru fil-erf, fil-grazzja u fil-fedeltà lejn Kristu u l-Evanġelju tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit inresqu t-talba personali tagħna. Mulej Missier Qaddis ibnek ġi fid-dinja biex mill-milja tiegħu aħna nirċievu grazzja fuq grazzja. Enna biex inħarsu dan id-don li tajtna billi nwettqu dejjem ir-rieda tiegħu u nkunu ulied id-dawl. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija,
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm tas Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun 14, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija sliem u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf Talla talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija quddiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:09 ta' filgħodu quddiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:09 ta' filgħodu quddiesa fil-festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam.
Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiet. Nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Alla tana isma tal-btana, eħlesenna u jqafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna,
għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta Sittna Marija marret irżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erruħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima,
urina li inti jomna. Għalik jisma t-talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-ditturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزة ذا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدح لسنا مديني أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين إسا في الساعة الموت تاعنا أمن. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamma tagħna, slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turfnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, urina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزة ذا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدح لسنا مديني أمن. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fislim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisa Om Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlesin bid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Raznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-Alla fdalek lill-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Om Qaddes Giuseppi,
kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.